Malta, wara triq twila ħolqot qafas trasparenti għall-aħħar f'dak li hu finanzjament tal-partiti. Malta introduċiet liġi li tiggarantixxi indipendenza, imparzjalità u trasparenza. Insellmu l-azzjoni ta' Malta biex tissaħħaħ il-kredibilità tal-ġudikatura. Dawn huma biss ftit mill-kummenti pożittivi li tat l-Organizzazzjoni Ewropea kontra l-Korruzzjoni, il-Greco, dwar uħud mir-riformi fil-qasam tal-ġustizzja fl-aħħar sena. F'żewġ rapporti separati, il-Greco tikkonferma l-awtoritajiet Maltin implementaw rakkomandazzjonijiet tal-organizzazzjoni stess b'mod tajjeb. Il-liġi tal-finanzjament tal-partiti li daħlet fis-seħħ fl-2016 fil-fema tal-Greco hija an important milestone u li l-awtoritajiet Maltin ħadu pass fid-direzzjoni tajba biex jagħmlu kredibbli qasam li sa dan iż-żmien ma kienx irregolat. Fl-istess ħin, il-liġi li bija nbiddel il-mod kif jinħattru l-ġudikanti wkoll kienet imfaħra. Skont l-organizzazzjoni din hija waħda formidabbli u a welcomed development għaliex din ippermettiet li jkun hemm kumitat indipendenti li jagħti parir lill-Gvern dwar ħatra ta' ġudikant. Iżda hemm iktar minn hekk kif spjega il-Ministru Owen Bonnici. It-tielet riforma li faħret il-Greco hija il-kodiċ ta' etika ġdid li daħħalna fl-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali biex ikun hemm iktar serjetà, trasparenza u accountability. U l-Greco jgħid li dal-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali igawdi minn autonomija importanti u minn rispett kbir minn naħa tas-soċjetà Maltija. Il-Ministru spjega wkoll kif dan huwa ċertifikat uniku li pajjiżna kien ilu ma jara. Għax il-Greco kienet imdorrija minn gvern preċedenti illi meta kienet tkellmu dwar riformi dejjem il-gvern preċedenti kien joħroġ bl-iskużi mhux għalissa, nipposponu, nirbħu l-ħin u allura meta mbagħad rat gvern ġdid illi wettaq tant riformi li kienu ilhom jiġu diskussi 25 sena l-Greco sintendi bniet fiduċja magħna. ċertifikat bħal dan minn organizzazzjoni kontra l-korruzzjoni iġib fix-xejn attakki tal-oppożizzjoni nazzjonalista li l-Gvern qed imexxi lil Malta minn bejta ta' korruzzjoni. Il-Ministru Owen Bonnici qal li issa l-poplu għandu stampa ċara ta' min huwa iktar kredibbli. Issa il-poplu għandu għażla qudiemu jekk jemminx il-Simon Busuttil jew jemminx l-Organizzazzjoni Ewropea ta' kontra l-korruzzjoni. U jiena nemmen li l-Organizzazzjoni Ewropea ta' kontra l-korruzzjoni hija organizzazzjoni li tagħti kredibilità kbira.